Kif fil-31 ta' Marzu li ġej pajjiżna se jkun qed ifakkar is-46 sena mill-jum il-ħelsien, il-Partit Laburista ħabbar attivitajiet ma' din il-ġraja storika li se jibdew mill-ġimgħa 21 ta' Marzu mill-Imtarfa u jintemmu biċ-ċerimonja tradizzjonali fit-30 ta' Marzu fil-Birgu bit-tema ħelsien il-ġid tal-Maltin. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Alexa Ġussaliba sostna li n-newtralità u s-sovranità ta' Malta fjum il-ħelsien għadhom relevanti sal-lum meta l-Prim Ministru Robert Abela u l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista ħadu pożizzjoni favur il-paċi u dialogu. B'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ħankunu qegħdin nuru l-importanza illi n-newtralità għandha illum il-ġurnata u kemm Don Mintoff kellu raġun 46 sena ilu meta ħadem u ġġielet sabiex pajjiżna jkun newtrali u ma jibqax bażi militari. Sa dan it-tant il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mekej qal li ċentru għall-interpretazzjoni fl-Imtarfa se jservi ta' sfond ta' diskussjoni li se ssir dwar il-bidla ekonomika li seħħet f'pajjiżna minn ħelsien sal-lum il-ġurnata fit-23 ta' Marzu. Għall-ewwel darba il-Ċentru Nazzjonali Laburista ħajkun konvertit f'ċinema fejn ħankunu qegħdin norru dokufilm imtella mill-Partit Laburista dwar din il-ġraja storika fejn ħankunu qegħdin naraw sensiela ta' intervisti ħelwin ħafna u allura nagħmel stedina lil kull min interessat biex għal-ġimgħa 23 ta' Marzu jattendi ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan fil-waqt li matul il-ġimgħa bejn it-2 u l-ġimgħa 28 ta' Marzu se jixxandar programm kuljum fuq ir-radju se jixxandru sensiela ta' intervisti qosra ma' persuni li għexu dan il-mument storiku ta' jum il-ħelsien fuq l-istazzjonijiet 1. Il-qofol tal-attivitajiet tlaħaq il-ħadd 30 ta' Marzu fil-għaxija biswit il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu fejn se ssir iċ-ċerimonja tradizzjonali ta' jum il-ħelsien.